Sage Gauci, belti ta' 18-il sena, inżamm arrestat wara li l-pulizija resqetu l-qorti wara li qabditu b'madwar 10 kilogrammi ħaxixa kif ukoll ammont ta' eroina u kokaina. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Jonathan Kassar u Priscilla Caruana qalu li mal-mument li l-pulizija daħlu fil-post biex wettqu r-rejd, il-ġuvni ammetta li d-droga kienet tiegħu u li kienet lesta biex tinbih. Però fil-qorti ma ammettix l-akkużi miġġuba kontrih. U minfhum li waqt l-investigazzjoni minkejja li l-ġuvni ġie mistoqsi għal diversi drabi minn fejn ġab is-sustanzi għażel li ma jweġibx. Il-qorti laqgħet it-talba tal-prosekuzzjoni biex il-ġuvni jinżamm arrestat fil-faċilità korrettiva tal-Imtaħleb, il-Jors, u jiġu friżati l-assi tiegħu. Fit-tmiem ta' smieħ il-kawża, il-Maġistrat Joe Mifsud fakkar lill-ġuvni li għadu żgħir u li dan huwa ċans għalih biex jibdel ħajtu. Ruth Borda ta' 35 sena mix-Xajra inżammet arrestata wara li ġiet akkużata li traffikat droga kokaina u eroina minn kamra f'lukanda ewlenija f'Taslima. Il-prosekuzzjoni, immexxija mill-Ispetturi Jonathan Rensley u Mark Merċieqa, qalet li frejd li wettqu f'kamra tal-lukanda sabu lil Borda mas-sieħeb tagħha f'ambjent li fih kien evidenti li kien qed isir traffikar ta' sustanti illiċiti fejn kien hemm imwieżen u oġġetti oħra relatati ma' traffikar ta' droga. Borda ħarġet mill-programm ta' reabilitazzjoni madwar 9 xhur ilu, iżda reġgħet waqgħet fil-vizzju tant li fl-aħħar xhur inħarġet 4 darbiet mill-istess lukanda taħt l-effett tal-overdose. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Joe Mifsud ordnat li Borda tibqa' tinżamma taħt arrest u saret rekomandazzjoni mill-Maġistrat biex l-akkużata tibda tingħata l-kura b'mod immedjat. Aaron Ritchie, ġuvni ta' 34 sena imwieled l-Ingilterra u li jgħix raħal ġdid, inżamm arrestat u ġie ordnat għajnuna psikjatrika wara li daħal f'ħanut f'Raħal Ġdid mammat u b'mod sfidu biex jagħmel ċajta fuq il-ħaddiema. ċajta li għamel fid-dawl li kien ilu iżjed minn 30 sena jixtri minn hemm. Fis-7 ta' April, Ritchie daħal fil-ħanut tal-merċa b'T-shirt ma' rasu u b'mod sfidu u talab xi flus lill-kaxxiera. Il-kaxxiera ma rritaljax u hekk kif ra hekk, Ritchie kixef wiċċu u qalulhom li kienet ċajta. Minkejja dan, fil-qorti tressaq akkużat li ta' fastidju u molestazzjoni fil-ħanut tal-merċa li wettaq biża fl-istess font u li daħal bil-ħsieb li jisraq. Akkużi li wieġeb mhux ħati għalihom. Id-difiża tal-għajnuna legali u l-prosekuzzjoni nnotaw li r-raġel volontarjament wara x-xewqa li jirrisjedi fl-Isptar Monte Carmeli u jagħmel bidla minn ħajtu. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Joe Mifsud ordnat li Ritchie jinżamm arrestat u nominat psikjatra tal-fiduċja tal-istess qorti biex jeżamina u jagħti l-attenzjoni medika meħtieġa. Nawaf Kashem, Sirjan ta' 21 sena li jgħix ħal-Tarxin, der quddiem il-qorti akkużat li kellu relazzjoni sesswali ma' tfajla Ġermaniża ta' 15-il sena. Il-prosekuzzjoni li tmexxiet mill-Ispetturi Jonathan Rensley u Trevor McAuliffe spjegaw fil-qorti li r-rapport dwar dan il-każ daħal fl-Assa ta' San Ġiljan wara li tfajla qasmet l-esperjenza tagħha ma' sħaba. Iktar tard ġie stabbilit li tfajla kellha relazzjoni sesswali mal-ġuvni wara li ltaqet miegħu fi klabb f'Patcheville, klabb fejn suppost l-età tagħha jipprojbixxi jagħmel li tidħol. Il-prosekuzzjoni u d-difiża qablu li l-ġuvni seta' kien maqarraq mill-istatura ta' tfajla għax tidher ikbar mill-età li fil-fatt għandha. Il-qorti ħelset lis-Sirjan mill-arrest fuq qatt ta' kundizzjonijiet u ordnat il-protezzjoni ta' tfajla sa massimu ta' 3 snin. Fit-tmiem smieħ il-kawża, il-Maġistrat Joe Mifsud wissa li f'każ bħal dan, iż-żewġ partijiet għandhom jerfgħu r-responsabbiltà u appella għal iżjed edukazzjoni dwar dawn ir-realtajiet.